Step into the wonder of everything you picture as it comes into view. Bejn is-Sibt u l-Ħadd il-Palazz tal-Verdala nbidel f'Palazz tal-Ħolm ma' tfal għall-attività mela darba fil-kastell. Dan kollu sar realtà għal mijiet ta' tfal li matul tmiem din il-ġimgħa gawdew mill-attività b'risq il-Malta Community Chest Fund. F'ġurnata b'temp mill-isbaħ propju f'jum l-om bosta ġenituri flimkien ma' tfal tagħhom irkjawla lejn il-Palazz tal-Verdala. Palazz li propju f'dawn il-jumejn inbidel f'Kastell Maġiku. Fil-fatt ħafna tfal biex jidħlu fl-atmosfera libsu l-kostum tal-karattru favorit tagħhom. Matul din l-attività l-kmamar tal-palazz ġew mibdula fi kmamar minn numru ta' fairy tales ta' karattri bħal Cinderella, Goldilocks, Harry Potter, Rapunzel, Alice in Wonderland u ħafna karattri oħrajn. Fil-ġorna tal-palazz imbagħad saru diversi attivitajiet oħra bħal obstacle races u archery bil-preżenza ta' karattri oħrajn bħal Hulk, Hercules u Robin Hood. Tkellimna ma' Derin Fava u Tessi Camilleri, żewġ volontira li spjegaw il-kidma tagħhom u anke l-atmosfera ferriħija li kien hemm. L-atmosfera kienet waħda tipo ferm attrajenti għat-tfal, kienu ħafna attivitajiet fosthom fil-kastell, kienu anka rides bil-motur, kienu għat il-motur id-dudu jisejjaħ mad-dawra tuhom ir-rides il-tfal, ovvjament tal-karità għall-Community Chest Fund. Qed jagħmlu l-pizza huma stess, aħna ngħinuhom naqra jiftħu hawnhekk, u mbagħad issir għandha temm nies biex issir u jikluha huma mbagħad. Id-bissima fuq fomm it-tfal kienet waħda evidenti ħafna. Min semmilna l-karattru favorit tiegħu, min qatt jispara l-vleġeġ u min saħansitra qalilna li qatt isajjar il-pizza. Imi l-iktar ħaġa li oġbitkom? Sleeping Beauty oġbitni, Cinderella, hemm ħafna sbieħ. Spider-Man, Ben 10. Jiena l-karattru il-favorit tiegħi huwa Mickey Mouse għaliex vera nħobbu vera nigustaħ. Ta' Harry Potter. Ta' Harry Potter għandu t-tejpil li qed ittid. Għamilna l-competition tal-pizza, min jagħmel il-pizza. Keltu għal-pizza? Kienet vera tajba. Bis-sausage. U inti? Bis-sausage u bil-cheese. U biex għamil tal-pizza? Bis-sausage. Sabiħa u ħafna sabiħa. Ħafna sabiħa. Tant kien hemm konkorrenza qawwija li persuni l-mentaw magħna li damu saħansitra 3 sigħat jistennew fil-kju u oħrajn spiċċaw mingħajr biljetti.